Fabbrika tal-istainless steel li trasferixxiet reċentement f'Bulebel wara li għal diversi snin kienet stabbilità fil-Marsa, dan l-aħħar għalqet il-bibien tagħha u ħalliet lill-impjegati bla pagi għal dawn l-aħħar xhur. Min informazzjoni li rnexxielu jikseb il-ġurnal Il-Mument jirriżulta li fl-aħħar snin din il-fabbrika partikolari daħlet f'saga ta' taqtieħ il-qalb u f'mumenti minnhom il-gvern ipprova jgħinha direttament billi pompja flejjes relattivament kbar bl-iskop li l-kumpanija terġa' taqbad ir-ritmu tal-produzzjoni. Il-kumpanija tipproduċi oġġetti tal-istainless steel u kienet ukoll tesporta il-prodotti tagħha fis-swieq internazzjonali. Madankollu fl-aħħar snin għal numru ta' raġunijiet l-operat tal-kumpanija beda sejjer lura. L-att tal-ħaddiema f'din il-kumpanija kien jaffiċina 80 persuna. Nifmu li f'Diċembru li għadda waqt il-festi tal-miliet, it-tmexxija tal-kumpanija infurmat lil ħaddiema li kienet se tagħlaq il-bibien għal-festi għal 4 ijiem u li wara l-operat kien se jissokta bħas-soltu. Dakinhar ma nħarġu l-ebda pagi lil ħaddiema li gergru mhux ħażin għal fatt li għal xahar ieħor ma kinux qed jingħataw il-paga dovuta lilhom. Ġara li meta l-ħaddiema rritornaw għax-xogħol bħas-soltu sabu l-bibien magħluqa. Meta xi ħaddiema ppruvaw jagħmlu kuntatt ma' min imexxi l-kumpanija, ftit li xejn ingħataw xi tip ta' sodisfazzjon għar li probabbilment il-kumpanija kienet iddeċidiet li tagħlaq darba dejjem l-operat tagħha f'Malta. Min informazzjoni li rnexxielu jikseb il-Mument jirriżulta li lil mill-pagi li l-kumpanija għandha tagħti lill-impjegati tagħha hemm ukoll ħlasijiet li jitrid tagħti lil suppliers tagħha kif ukoll lil xi banek.